Mill-ewwel ta' Jannar li ġej trasport pubbliku b'xejn se jingħata wkoll lill-anzjani li jgħalqu l-75 sena. B'din il-miżura li issa se testendi għaliex diġà hemm dawk żgħażagħ bejn 14 u 20 sena li ma jħallsux imqar ċenteżmu wieħed għat-trasport pubbliku se jintlaqtu b'mod pożittiv ukoll 17,000 anzjan. Il-trasport pubbliku huwa ħolqa waħda minn kullana ta' miżuri pożittivi li mistenni jimplementa l-Gvern għas-sena d-dieħla. Il-Gvern se jibqa' għaddej bir-ritmu ta' investiment qawwi bla preċedent fl-infrastruttura tal-pajjiż. Għalhekk, għall-2020, il-Gvern qed jerġa' jivvota 100 miljun euro biex ikompli jsaħħaħ l-infrastruttura fejn sas-sena d-dieħla se jkun lesta 7 flyovers fil-proġett tal-Junction tal-Marsa. Dan apparti 3 km u nofs ta' passaġġi għar-roti u l-mixi fl-istess proġett. Sas-sena d-dieħla l-Gvern rabat ukoll lilu nnifsu li lest il-mini taħt ir-roundabout ta' Santa Luċija. Il-Gvern se jkompli anki indirizza l-isfida ta' traffiku fit-toroq tagħna u bekk wara l-approvazzjoni tal-proġett ta' Central Link se jibdew ukoll proġetti tal-flyovers fl-Imsida, it-twessieħ ta' triq Sant'Andrija u l-4 mini ġodda li hemm pjanati bejn Pembroke u San Ġiljan. Permezz tal-Aġenzija Infrastruttura Malta, il-pajjiż jibda jkollu wkoll pontijiet pedonali b'rampi apposta biex ikunu jistgħu jgħaddu minnhom iċ-ċiklisti. Diġà beda x-xogħol fuq żewġ pontijiet ta' dan it-tip f'żoni traffikusi bħal Bla tal-Bajda u l-Gudja u mistenni jibda ieħor fl-inħawi tal-kampus prinċipali tal-MCAS biex bekk jingħaqdu l-inħawi ta' Kordin mal-qalba ta' Raħa Ġdid. Kunċett ieħor li l-Gvern qed jagħtih importanza huwa l-konnettività fuq il-baħar. Apparti l-investiment li qed isir biex ikollna l-vapuri li jorbtu ma' diversi mollijiet f'diversi portijiet, se jsiru sejħiet ġodda biex jiżdiedu l-konnessjonijiet bil-baħar f'żoni ġodda mhux biss dawk tal-Kottonera, iżda anke Marsa Xlokk, Whiteline, San Ġiljan u San Pawl il-Baħar fost l-oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.